Is-sibt kmieni wara nofsinhar ingħata bidu għal kunċert maratona tal-miliet imtella minn Fondazzjoni U bit-tema Favur il-ħajja. Din l-attività xandret kemm fuq ix-xejk kif ukoll fuq Net Television. Din is-sena l-flus li jinġabru tul dan il-kunċert marru bris in-Network Support Foundation, fondazzjoni li fil-missjoni tagħha sservi bħala ċentru ta' support billi toffri sosten b'mod prattiku b'kompassjoni lil tfajliet nisa u familji li jkunu qed jaffaċċjaw kriżi fit-tqala, dijanjosi prenatali negattiva jew isofru minn trauma ta' wara l-abort. F'dan il-kunċert ingħat li madwar 270 persuna sabu faraġġ u ġew mejjuna minn din il-fondazzjoni. Fondazzjoni li hija favur il-ħajja b'mod sħiħ u toffri lajnuna lil kull mara li għaddejja minn xi tip ta' kriżi f'ħajjitha. Waqt il-kunċert kelmet iċ-chairperson tal-Life Network Malta Foundation, Mirjam Xiberras, fejn sostniet lil membri tal-fondazzjoni jfittxu li anqlu tama fil-klijenti li jfittxu lajnuna mill-fondazzjoni sabiex jarfu li l-futur tagħhom ma jispiċċax ma tqala imma biss jinbidel u ħafna drabi għall-aħjar. Fil-fatt Mirjam Xiberras insistiet li l-membri tal-Fondazzjoni Life Network Foundation jibqgħu impenjati li jagħmlu dan b'ħidma li toffri kompassjoni, empatija u appoġġ.